L-ambaxxatriċi Amerikana l-ġdida G. Kathleen Hill ippreżentat il-kredenzjali tagħha lill-President ta' Malta kmien il-ħamis filgħodu waqt laqgħa fil-Palazz Presidenzjali tal-Belt Valletta. Dan wara li f'Novembru li għadda Hill ġiet innominata mill-President tal-Istati Uniti Barack Obama biex tieħu post Gina Abercrombie Winstanley li servit f'pajjiżna għal 3 snin u nofs. L-ambaxxatriċi l-ġdida waslet f'Malta ġimgħa ilu u qalet li tinsab ħerqana biex titgħallem aktar fuq l-istorja rikka ta' pajjiżna. Qasmet ukoll l-ambizzjoni tagħha mal-President Marie-Louise Correiro Preka li r-relazzjoni bejn il-Gżejjer Maltin u l-Istati Uniti se tkompli tissaħħaħ millum il-quddiem. Hill irċiviet diversi unuri għal kapaċitajiet diplomatiċi tagħha, inkluż il-Premju James Clement Dunn għall-Eċċellenza fl-2012. Riċentament Hill kellha l-kariga ta' Segretarju Eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Istat, kif ukoll il-pożizzjoni tad-Deputat Segretarju Eżekuttiv sal-2015. Hija servit ukoll f'diversi stati oħrajn bħas-Serbja u l-Italja. Hill mistennija sservi bħala ambaxxatriċi għal 3 snin.